il-persekuzzjoni ta' kuljum għaliex ma tistax tgħix il-ħajja tiegħek inti minn int hija xi ħaġa li hija inaċċettabbli. Għaldaqstant qegħdin naħdmu ħalli jkollna Unjoni Ewropea illi tilqa' aktar lil kull persuna LGBTIQ illi tgħix f'pajjiż fejn id-drittijiet fundamentali tal-bniedem għadhom mhuwiex siguri. Għaldaqstant rridu nibnu Unjoni Ewropea illi tilqa' fiha lil dawk kollha u tagħtihom il-libertà sabiex ikunu jistgħu ikunu huma minn huma, irrispettivament mill-ġeneru tal-persuna, mill-identità tal-ġeneru jew anke mill-orjentazzjoni sesswali. Ix-xogħol tagħna fi żmien li ġej irid ikompli jkun sabiex naraw illi din l-Unjoni Ewropea illi nemmnu fiha, dan il-pajjiż illi nemmnu li għandu jagħti l-libertà sħiħa lil kull persuna jibqa' jkun pajjiż illi jkollu idejh miftuħa għal dawk kollha illi jkunu għaddejjin minn din it-tip ta' persekuzzjoni. Mobility gets us to travel far. Tragedies were written in memoirs. This is not our only identity. This is not who we are. All the ups and the downs and the highs and the lows. Let's wait until